L-attività tal-Partit Laburista kienet indirizzata minn Mario Cutajar, ex-kap taċ-ċivil, illi xeħed dawl fuq xi jfisser il-ħelsien. Nara kif fakkar li l-oppost tal-ħelsien huwa il-kolonjaliżmu, dak li qis lil minnu maħkum bħala ċittadin ta' tieni klassi, filwaqt li sostna li dan ineżżel lil dak il-poplu mid-dinjità tiegħu. Dan b'kontrast tal-meta poplu ikun ħarajh f'idejh. Hawnhekk Cutajar tkellem dwar is-simboliżmu tal-urna mhux kompluta tal-ħelsien li tirrifletti kif il-ħelsien huwa sfida ta' kuljum. Cutajar fakkar fin-nuqqas ta' libertà li kien jeżisti f'pajjiżna qabel l-1971 minn meta pajjiżna beda triq għall-ħelsien. Fost l-oħrajn semma kif pajjiżna kien għadu bażi tan-NATO bil-preżenza tal-Ingliżi kullimkien. Mario Cutajar irrakkonta kif li kieku ma kienx għal kuraġġ ta' dawk li sawru dak iż-żmien li kieku pajjiżna ma kisibx li kiseb. Dan wassal biex imbagħad pajjiżna beda jibni il-welfare state tiegħu. Illum il-ġurnata forsi naħduhom for granted daw l-affarijiet, daw mhux minn dejjem kienu hemm. Irid ikollok rajk f'idejk biex tagħmel dan kollu. U fuq kollox biex sar dan kollu x'kien meħtieġ? Kien meħtieġ ir-rieda, kien meħtieġ il-kuraġġ, kien meħtieġ lil bniedem li mexxa dan kollu l-Perit Mintov ideffes f'moħħ il-Maltin li aħna Maltin u għandna nħossu li aħna Maltin. Cutajar semma kif li modi għandu jservi ta' sors ta' tagħlim biex pajjiżna jibqa' ħieles mill-ħakmiet tal-lum. Cutajar sostna kif li modi jservi ta' vetrina għal kisbiet li jagħmel il-Partit Laburista mal-medda ta' żmien. Filwaqt li semma partijiet mill-innu tal-Partit Laburista u elenka il-ħidmiet li wettqu mexxejja Laburisti mal-medda ta' snin, Cutajar irrakkonta diversi episodji tal-ħidma Laburista. Cutajar tkellem ukoll dwar l-importanza tal-paċi u n-newtralità b'mod partikolari fis-sitwazzjoni ġeopolitika tal-lum. L-avukat Deborah Xkembri wkoll indirizzat din l-attività u tkellmet dwar it-tema tal-ħelsien mill-preġudizzi. Fil-fatt annotat kif il-ħelsien veru huwa l-liberazzjoni tal-qalb u tal-moħħ kif elenkat l-importanza tal-ugwaljanza. F'din l-okkażjoni hija appellat biex tingħata tislima lil dawk kollha li jiġġieldu l-preġudizzji ta' kuljum fil-faxex diversi tas-soċjetà. Fuq l-istess ambitu hija spjegat kif il-preġudizzi jissarfu fi sfida ta' saħħa mentali fil-ħajja ta' kuljum. Is-soċjetà trid titgħallem tiġġieled kontra l-preġudizzi bl-istess saħħa li ġġieldet biex tillibera lil dan in-nazzjon mill-ħakma barranija. Għaliex x'iswa li tkun liberu bħala nazzjon u mhux liberu bħala ċittadin individwali tal-istess nazzjon. Xkembri żiedet tappella li biex verament ikun onorat il-messaġġ tal-ħelsien rridu li nitrattaw lil xulxin indaqs. Dan fil-waqt li elenkat il-kisbiet soċjali ta' pajjiżna fl-aħħar snin, mill-kisba tad-divorzju sal-kisbiet fejn jidħlu id-drittijiet ċivili. Hija tkellmet ukoll dwar l-importanza tad-diversità fis-soċjetà tagħna, fl-iskejjel u fil-ħajja ta' kuljum.